Tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Prim Ministru Ingliż Therese May u l-kriżi politika fl-Ingilterra dwar Brexit bir-riżenja ta' żewġ ministri ewlenin fil-kabinet f'temp ta' ftit sigħat. L-ewwel li ħabbar ir-riżenja kien David Davis minn Ministru responsabbli mill-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea biex fi ftit sigħat tħabbret ir-riżenja wkoll ta' Boris Johnson minn Ministru għall-Affarijiet Barranin. David Davis saħaq li ma setax ikompli jaħdem ma' Therese May għax mhux jaqbel dwar bosta affarijiet. Għalli għalkemm ma' żmien jaf joħroġ li kien żbaljat ma jistax ikompli jaħdem mingħajr ma jemmen fit-triq li nqabdet. B'reazzjoni għal dawn ir-riżenji l-kap tal-Partit Laburista Ingliż Jeremy Corbyn saħaq li wara l-kabinet ta' May ħasentejn biex joħroġ b'sett ta' proposti konkreti għal mod ta' kif ir-Renju Unit se jitlaq mill-Unjoni Ewropea 48 siegħa wara diġà qed ikissru lill-kabinett. It's only this weekend that the cabinet managed to agree a negotiating position among itself. And that illusion lasted 48 hours. There are now only a few months left until these negotiations are supposed to conclude. We have a crisis in government, 2 Secretaries of State have resigned, and still we are no clearer on what future relationship with our nearest neighbours and biggest partners will look like. Min-naħa tagħha l-Prim Ministru Ingliż Therese May naqset milli tagħti reazzjoni diretta dwar ir-riżenji iżda qalet li l-kabinett se jżomm l-istess proposti maħsuba. Qalet li l-ebda mexxej ma jista' jagħti lezzjonijiet dwar kif għandha tmexxi. Mistoqsija dwar dan l-iżvilupp, il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli qalet li l-għan tal-Gvern Malti hu li jkun hemm l-inqas ħsara possibbli. Ir-raġuni li qed jgħidu li jirriżenja li jrid Brexit iktar ibsa, mentri il-kabinet tiddeċida fuq Brexit iktar radba u rridu naraw issa it-triq il-qoddim, rridu naraw l-interessi tal-ċittadini tal-Unjoni Ewropea u it-triq li rridu nimxu fiha sabiex ikun hemm l-inqas ħsara possibbli. Il-Brexit Unit Coordinator fi ħdan is-Segretarjat tal-Unjoni Ewropea, Glenn Mikallef, saħaq li għall-Gvern Malti l-pass il qudiem jibqa' dejjem li jara li ċ-ċittadini Maltin u Għawċin u l-ekonomija ta' pajjiżna ma jiġux milquta b'mod drastiku. Aħna bħala Gvern ħanibqgħu insegwu dawn in-negozjati, ħanibqgħu ninsistu li jkollna kjarezza kemm jista' jkun mill-aktar fis u li naraw li l-impatt kemm fuq iċ-ċittadini kif ukoll fuq in-negozji tagħna ikun wieħed minimu kemm jista' jkun. Intant minflok David Davis inħatar Chief of Staff tiegħu Dominic Raab magħruf għall-ħidma tiegħu fil-kampanja favur Brexit. Il-Kummissjoni Ewropea rrifjutat li tikkummenta dwar ir-riżenji.